Jidher li t-twerżiq tal-poplu ġie injorat, hekk kiteb fuq Facebook l-esponent tal-Partit Nazzjonalista Andre Grech b'reazzjoni għall-aħbar li Jason Azzopardi ikkontesta l-elezzjonijiet każwali f'tentattiv li jipprova jsorġi fuq siġġu parlamentari. L-eks kunsillier nazzjonalista f'Ħalbalzan rebsew tal-eks kap nazzjonalista Adrian D'Elia għadda dan is-sentiment akkumpanjat minn ritratt li fih wera kif Jason Azzopardi tefa' ismu għall-elezzjonijiet każwali fuq id-9 distret wara li ċedew is-siġġu l-Viċi Kap Robert Arrigo u Joe Giglio. Jason Azzopardi kien irrifjutat mill-elettorat hekk kif ma nġabarx bil-voti fuq ir-repa u d-9 distret. Fost l-oħrajn wara li l-Partit Nazzjonalista sofra l-ikbar telf elettorali fl-istorja ta' Malta Sovrana, Andre Grech tefa' t-tort ukoll fuq id-deputat nazzjonalista Chris Said li kien ikkontesta l-elezzjoni għal kap tal-partit u tilef kontra Adrian D'Elia. Skont Grech, Chris Said għandu t-tort hekk kif ma kienx aċċetta li tilef elezzjoni interna, dan hekk kif Said kien fost l-iktar voċiferi biex jittajjar Adrian D'Elia u floku jilħaq kap Bernard Grech. Fost l-oħrajn, Said kien l-ewwel deputat li marant il-President jitolbu biex ineħħi lil Adrian D'Elia minn kap tal-Oppożizzjoni. Minnaħa l-oħra quddiem din it-telf elettorali storika, Chris Said qed iwaħħal fil-gvern u qed jgħid li l-elettorat għażel il-Partit Laburista għax kien mixtri.